Il-President tal-Federazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Marta Smuljet, tenniet il-pożizzjoni tal-Federazzjoni illi hija kontra l-abort. Muljet qalet dan waqt laqgħa li ġiet organizzata fil-Parlament l-4 filgħodu bit-tema flimkien biex nelbu l-isfidi għal persuni b'diżabilità. L-MFOPD tixtieq tieħu din l-opportunità biex tikkonferma l-pożizzjoni tagħha fuq 3 issues. L-MFOPD hija kontra l-abort. L-MFOPD hija favur l-IVF imma kontra l-testjar fuq l-embrijuni biex nażlu li min jgħix u li min le. Waqt din is-seduta speċjali semmew bosta sfidi li joqtu direttament lil persuni b'diżabilità, fosthom ir-riskju ta' faqar u l-isfidi fid-dinja tax-xogħol. Marta Smuljet qalet li l-għajnuna li ngħatat fil-budget ta' Ottubru li għadda għall-assistenza għal persuni b'diżabilità hija tajba, iżda mhix biżżejjed. Din il-miżura hija importanti ħafna għal persuni b'diżabilità, imma waħedha ma tagħmilx mirakli. Paralleli ma' din l-assistenza, il-persuni b'diżabilità għandhom isibu is-servizzi li jinħtieġu fil-komunità u mhux servizzi segregati. Is-servizzi għandhom ikunu mogħtija professjonalment x'ħin u meta għandhom bżonnhom u mhux jibbenefikaw minnhom skont il-waiting lists. Il-Personal Autonomy Bill għandha tiġi fis-seħħ malajr kemm jista' jkun. L-informazzjoni, servizzi, trasport pubbliku, toroq, bankini, bajjiet, binjiet u ġonna pubbliċi u oħrajn għandhom ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Waqt intervent ta' Marco Portelli mill-Malta Association of Crohn's and Colitis huwa saħaq li kull persuna teħtieġ li tingħata l-mediċina apposta għal kundizzjoni tagħha għaliex ma nistgħux naħsbu bil-mentalità ta' one size fits all. Minnaħa tiegħu Josef Busuttil mill-Malta Association of Crohn's and Colitis appella lill gvern sabiex tibda tingħata l-Can't Wait Card lil persuni li jbatu minn din il-kondizzjoni sabiex ikunu jistgħu jużaw il-faċilitajiet sanitarji mingħajr dewmien. Claudia Farrugia mill-Malta Dyslexia Association saħqet li madwar 10% tal-popolazzjoni Maltija ibatu minn dislexja, filwaqt li tenniet li sfortunatament bosta tfal li jbatu minn din il-kondizzjoni qegħdin joħorġu mill-primarja ma jafux jiktbu u jaqraw. Catherine Vassallo mill-Mental Health Malta fakret kif l-2020 il-gvern wiegħed ċertu mediċini li għadhom s'issa mhux aċċessibbli mill-POIC filwaqt li l-isptar li kien imwiegħed fl-istess budget għadu qasbiż beda jinbena. F'din is-sessjoni parlamentari ingħat li skont statistika ppubblikata fl-aħħar jiem madwar 34% tal-persuni b'diżabilità jesperjenzaw abbuż sesswali, filwaqt li 46% tal-persuni b'diżabilità esperjenzaw xi tip ta' vjolenza. L-appell li ħareġ minn din il-laqgħa kien wieħed biex qabel kull deċiżjoni li tittieħed fil-Parlament jitħarsu l-bżonnijiet ta' persuni b'diżabilità. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm Graziella Gallia, il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Inklużjoni u l-Volontarjat, illi saħqet li l-persuni b'diżabilità qegħdin fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li insistiet li ż-żewġ naħat tal-Kamra jridu jaħdmu flimkien il-bogħod mill-politika partiġjana sabiex dan is-settur ikun jista' verament jimxi l qudiem. Min-naħa tiegħu Ivan Bartolo l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli u l-ġlieda kontra l-faqar sostna li fil-Parlament hemm bżonn qalb li ma tażilx min jitwieled u min ma jitwilidx, filwaqt li tenna li l-Partit Nazzjonalista jaqbel li jinqeret il-mart u tbatija iżda mhux għad-detriment tal-ħajja nifisha.